qabel ma nżilt hawnhekk littra fejn għamilt di talba biex jinbeda dal-proċess tiġa għaddejtu lill-President tal-Kunsill Ġenerali, lill-Dr. Mifsud Bonici, Dr. Paula Mifsud Bonici, u tlabta f'littra biex il-proċess jibda fl-iqsar żmien possibbli. Min issa qed nagħmilha ċara illi jiena mhux biss nirrispetta dak ir-riżultat kif dejjem għamilt f'kull ċirkostanza f'ħajti għax jiena l-kuxjenza tiegħi tiddettali dal-prinċipji fundamentali li qatt min sa nxellifhom, jien min issa qed niddikjara bl-iktar mod kategoriku li mbaxxi rasi kompletament quddiem dak ir-riżultat u nwiegħed min issa il-lealtà assoluta, totali, inkondizzjonata tiegħi lil min ikun intgħażel bħala kap ta' dan il-partit mill-Kunsilliera. Jiena issa la darba erfajt ir-responsabbiltà jidhirli li għandi indur fuq dawk li 8 snin ilu eleġġewni bħala kap ta' dan il-partit u li wara l-elezzjoni ġenerali li għaddiet ikkonfermawni bħala kap ta' dan il-partit u ndur fuqhom u ngħidilhom. Jiena qed nerfa' r-responsabbiltà sħiħa ta' dak li seħħ. Issa la darba erfajta se ndur fuqkom u se npoġġi fuq il-mejda it-tmexxija tiegħi għal partit kollu biex il-proċess ta' tmexxija jinfetaħ għal elezzjoni miftuħa. Ħankun ċar daqs il-kristall. Din mhux votazzjoni biex jikkonfermaw lili bħala kap tal-partit. Din se tkun votazzjoni miftuħa beraħ li għalija jien se nikkontesta għax ma naħrabx mir responsabilità, anzi, ir-responsabilità niffaċċa u nerfaħħa.